Budget li se jagħtini l-indipendenza li tlift. Ex-qarret Pauline Kassar, amputee, li 14-il sena ilu kienet ħadet l-aħbar li kellha l-marda tal-meningite, marda li waslet biex tilfet għajat snin u swaba ta' idea. Fil-budget 2017, għall-ewwel darba, persuni li jkunu tilfu xi parti minn ġisimhom se jingħataw pensjoni ta' diżabilità, miżura li Pauline Kassar kienet ilha tistenna. U waħda mill-miżuri li oġbitni u ferħana biha, speċjalment għal sħabi li huma bħali amputees u għandhom riġel waħda maqtuwa jew idej waħda li ħalibdew jieħdu dik ma kienx fair li ma kienux jieħdu. Dan ifisser li l-budget tal-2017 se jagħmel tajjeb għall anomaliji li ħolqu l-inġustizzi f'dawn l-aħħar snin. Fil-fatt, amputees se jingħataw benefiċċju li jfisser nifs wara dak li tilfu tul is-snin. Inti tal-inqas qed inħossni indipendenti mhux isni dejjem fuq ir-raġel, fimt? Isni qed inħoss li għandi xi ħaġa tiegħi all right, ma xo inħossa ħafna, nħossni iktar indipendenti biha. Tħares lura lejn iż-żmien li ma kienx tieħu lanqas ċenteżmu, Pauline Kassar tħoss li kienet misruqa. Eħew jiddispjaċini, speċi isek all right, int kont diżabilità u ħadd ma kien jemminni li ma nieħux pensjoni, ħadd. Kien jgħidu li kif jista' jkun amputee ġifier minn żewġ saqaj u anke minn idejja u ma tieħu xejn. Xejn laqas 1 cent ma kont nieħu. Kassar temmen li b'dan il-pass din l-inġustizzja se tkun indirizzata. Il-dik il-persuna qisha t-tija abus, mhux għall-isem biss aħna konna msejħin persuni b'diżabilità inutli sejjaħ persuna qisek għal xejn. Issa tisiru ħafna speċjalina qed jagħmlu ħafna, nirringrazzja il-gvern. Budget li tassew qed jasal għand kulħadd. Dan għaliex anke l-familjari ta' Pauline qed iħarsu l-qudiem biex jaraw tieħu lura d-dinjità li deret li ntilfet. Ferħanin huwa għalija speċi li jarawni li jiena kuntenta speċi biha ħafna.